Il-Ministru Konrad Mizzi magħruf għar-relazzjoni tiegħu qrib il-Prim Ministru Joseph Muscat jaqbel mal-paga eżaġerata li qed u se jkun qed jingħata l-eks kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern Kert Farrugia, paga li tlaħħaq il-500 euro kuljum. Il-Ministru Mizzi kien mistoqsi wara li kien żvelat li fl-ewwel sena tiegħu fit-tmexxija tal-Malta Enterprise Farrugia se jingħata paga ta' 130,000 euro fis-sena li titla' sa kważi 179,000 euro sa 9 sena. Dwar dan, Konrad Mizzi esprima l-approvazzjoni tiegħu billi qal li jaqbel ma' deċiżjonijiet kollha li jieħu Muscat filwaqt li qal li deċiżjonijiet bħal dawn jintrefaw mill-membri kollha tal-Kabinett flimkien. Jiena kuntent bid-deċiżjonijiet kollha li jieħu l-Prim Ministru u qed naħdmu flimkien u d-deċiżjonijiet huma deċiżjonijiet ta' Kabinett li nerfgħuhom flimkien. Dan il-ħadd il-Gazzetta Sunday Times of Malta żvelat ukoll privileġġi fl-eventwalità li Farrugia jitlaq jew jitneħħa mill-kariga. Meta kien impjegat mal-Midja Laburista, Kert Farrugia minn dejjem kien qrib ta' Muscat. Fil-fatt, meta l-mexxej Laburista kien elett bħala membru parlamentari Ewropew u għażel direttament lil Farrugia biex imexxi s-sit Laburista tal-aħbarijiet maltastar.com sakemm għażlu kap tal-komunikazzjoni tiegħu wara r-rebħa elettorali tal-2013. Iżda issa qed joqrob iż-żmien li Muscat ħalli s-siġġu fit-tmexxija tal-Partit u l-Gvern Laburista ħalla lil Kert Farrugia jitlaq l-impenji tiegħu f'Kastilja u jsir il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise. Sa dan it-tant Konrad Mizzi ma ċaħadx l-intenzjoni tiegħu li jidħol fil-ġlieda tmexxija tal-Partit u l-Gvern Laburista, iżda qal biss li għalissa ma jitkellimx fuq spekulazzjonijiet la darba Muscat għadu fil-kariga. M'hemmx spekulazzjoni fuq dat affarijiet għandna Prim Ministru in place. Mhux diffiċli għal Konrad Mizzi li approva u jaċċetta pagi eżaġerati bħal ta' Kert Farrugia. La darba Martu Saj kienet tingħata paga ta' 13,000 euro fix-xahar.